naqra pass qasir mill-diskors ta' Ġesu fejn hawn qiegħed jixli u anke iwissi l-istabbiliment reliġjuż ta' żmienu. Vers 13. Imma gwaj għalikom skribi u Fariżej ipokriti għax talqu saltnet is-smewwiet f'wiċċ in-nies għax intom infuskom ma titlux lanqas tippermettu l dawk deħlin milli jitlu. Gwaj għalikom skribi u Fariżej ipokriti għax tivvjaġġaw fuq il-baħar u l-art biex tagħmlu prożelita wieħed. U meta jsir prożelita tagħmluh bil-infern id-doppju tagħkom. Amen. Missier ta' smewwiet. Urina u għallimna illi il-modija tal-imħabba hija sfidanti, però huwa neċessarju għalina d-dixxipli ta' Ibn Ġesu illi nkunu qalbina fl-imħabba. Anke meta nafu li nistgħu nweġġaw is-sentimenti ta' ħadd ieħor. Għatina mulej li bħalma huwa d-dawl tad-dinja kol aħna niddu lilu sabiex in-nies jitilqu it-tagħmiet folots tagħhom u jarfu jiġru lejn il-feddej maħtur tiegħek sabiex fih isibu salvazzjoni eterna. Tolbuk mulej biex tkompli tassistina fil-ministeru tagħna il-kol kemm aħna. Hekk kif aħna mulej nkomplu inwasslu l-Evanġelju lin-nies ta' madwarna. Għatina mulej li dan għamluh fedelment u bimħabba għall-glorja tiegħek u s-salvazzjoni tal-irwieħ. Amen. Ġesu jaf li issa wasal fit-tmiem il-ministeru tiegħu fuq l-art u ovvjament għandu il-grupp ċkejken ta' dixxipli tiegħu u kien ħajħallihom bħal naċ fost il-pub. Is-sitwazzjoni kienet waħda prekarja u frattant Ġesu b'dan id-diskors li qed jgħidu fil-preżenza ta' dixxipli tiegħu qed jindirizza l-elit reliġjuż ta' żmien u l-mexxejja illi qal poġġew lilhom nfushom fuq is-siġġu ta' Mosè. Ġifieri ħadu għalihom nfushom awtorità illi fir-realtà ma kienx tagħhom. Kienu qegħdu abbużaw mill-pożizzjoni tagħhom u allura Ġesu ma rridx li d-dixxipli tiegħu la dakinhar waqqas f'ebda żmien ieħor ma jaqgħu fl-istess trappola illi faċilment naqgħu fiha, trappola illi nkunu reliġjożament mkabbra. Trappola hija nażba illi faċilment naqgħu fiha waqqas nindunaw li nkunu għajna fiha. Nkunu flok nimxu bl-umiltà ma' Alla tagħna u nħobbu l-ġustizzja u l-kumpassjoni insiru imkabbrin bina nfusna. Li nikkupjaw l-istess żbalji traġiċi ta' dawn il-mexxejja reliġjużi li kienu stabbiliti bħala uffiċjalment il-mexxejja tal-poplu Iżraelita. Hawnhekk Ġesu huwa qalbien bħal dejjem. Ġesu dak li kellu jgħid qalu, però hawnhekk huwa kuraġġjuż immens il għaliex issa qed jikkonfronta b'mod dirett kemm il-darba tħallat u wieġeb il-mistoqsijiet tagħhom, però hawnhekk issa huwa qalbien mhux qed jinħeba wara subajh u mit-ton tal-xqallhom nindunaw li huwa wkoll irrabjat. U arrabjat għal dawn in-nies, però irrabjat ġustament. Għandu raġun ikun irrabjat, għandu raġun li jkun inkorlat għalihom għaliex pretenda illi aġixxu mod fir-realtà aġixxew il-kuntrarju. Frattant huwa wkoll qalbu maqsuma Ġesu, u qalbu miġuwa u dan l-atteġġjament Alla jiżraw u jikkoltivah fil-qalb ta' kull wieħed waħda minnha.
li nissejħu disċipli ta' Ġesu, hemm bżonn meta nindirizzaw jew ningaġġaw ruħna ma' nies oħra. Hemm barra jekk ma niġik il-qalb maqsuma lejhom. Titkellimx. Tipprova tgħidilhom xejn. Għadek m'intix f'pożizzjoni li tipprova tilħaq l ħaddieħor jekk m'intix qalbek maqsuma għalihom li għandek dik il-soba profonda għalihom. Fatti Ġesu jagħlaq dat diskors billi il-issen karba. Ġerusalem, Ġerusalem jgħid. Għamel 3 snin u aktar jitħallat ma dawn nies illi rreżistewh, opponewh, fixkluh, akkużaw fals, qalu li hu midaj, qalu li huwa leġittimu, mhux ma qalux dwaru. Issek qiegħed tipprova taqleb ħajt tal-bronz. Reżistenza kontinwa, Ġerusalem, Ġerusalem, li toqtol il-profeti u tħaġġar il-dawk mibgħutin għandha. Kemm sikwit xtaqt niġma lil uliedek jew tfal tiegħek flimkien bħalma roqqa tiġma l-fliela staħħa tħaġġu ħajja. Xtaq u dik kienet id-dispożizzjoni tiegħu il-ħin kollu lejhom, il-ħin kollu. Immintom ma rittux għal. Ir-rieda umana kif tallimna dal-aħħar hija rieda tal-azzar kontra Alla. Ma trix taf balla. Ma trix taf balla. U allura jala biex jgħid tara darkom se titħallilkom id-deżolata, se titħallilkom ħerba. Ġesu huwa ċertament kumpassjonali u ġentili, però mhux sentimentali. Fejn hemm bżonn illi l-kelma tiegħu avolja tniggess bħal lanza jgħidilek. U allura il-biċċa xogħol tiegħu kienet illi dawn in-nies kienu qed jassumu walla ħares tmerihom f'dil ħaġa illi huma l-poplu tal-Alla. Illi aħna u li Abraham, illi aħna ninsabu f'patt mal-Alla. U Ġesu jurihom li intom attwalment u realment kontra Alla. U biex tilħaq dat tip ta' nies, tibda xturihom bil-provi illi huma kontra Alla fit-twemmin tagħhom u wkoll fl-imġiba inkonsistenti tagħhom. Jalla inkunu nixbħuh lil mallem tagħna f'din il-ħaġa. Illi nitħaltu man-nies, niftulhom is-suġġett tal-Vanġelu u nurruhom illi attwalment huma jikklejmjaw li huma ħbieb ta' Alla. Pa fir-realtà mhumiex. Sa ovvjament dawn in-nies l-iskribi u l-Farizej, l-avukati tal-liġi u l-bqija, dawna kienu mexxejja u n-nies kienu jħarsu lihom bħala l-mexxejja tagħhom. Allura ċara, l-iskrittura lejn il-mexxejja fidili li jgħalmu korrettament il-kelma tal-Alla għandna nirrispettawhom. Għandna nirrispettawhom. Bibja ma tħallina f'ebda dubju fuq hekk. Litra l-Ebrej, per eżempju kapitlu 13, vers 17 jgħidilna obdu l-mexxejja tagħkom u s-sottomettu għalihom għax huma jinviġilaw fuq erwieħkom, huma qassa fuq erwieħkom għal ġid tagħkom bħal dawk li qatt iroddu kont sabiex jagħmlu dan bil-ferħ mhux joqorbu għax inkella dan ikun żvantaġġjuż għalikom. Iva, Alla jrid li fi kwalunkwe kongregazzjoni ta' insar iltaqgħu flimkien dawk in-nies jirrispettaw il-mexxejja tagħhom. Frattant, bl-istess mod, il-Bibbja għandha kundanna skjetta, kundanna ċara u diretta għall-allima folozz. Ġesu qal mill-frott tagħhom tarfuhom min huma dan l-allima folozz. Mill-frott tagħhom. Min x'jgħalmu u x'juru f'ħajjithom, l-imġiba, il-kondotta tagħhom, jingħarfu u jinkixfu. Huma ċarlatani u ma nies li bħal meta ngħidu bil-Malti ħabba ħażina. Ma tiswa xejn. Jaħbu l-identità vera tagħhom għax jippużaw hawn huwa trikk sataniku jkolli ngħid. Jippużaw bħala ta' parsi ġenwini u f'din il-ħaġa jagħmlu proprjament bħal missierhom.
Ġesu darba qal lin-nies illi minn għalihom hemmnu fih għalhom intom issirkom huwa x-xitan. Kultant dak li jkun trid tredu trid tixxukjah biex iġibu nsaq. Pawlu matul il-ministeru tiegħu dejjem sab jopponih u lil-Korintin darba għalilhom illi dawk in-nies li kienu qegħdin jopponuh u jippruvaw ħarbtulu xogħlu għal dawn it-tagħlin huma apostli folots. Ħaddiema qarrieqa li jittravestu li nfushom f'apostli ta' Kristu, jippreżentaw li nfushom bħala apostli ta' Kristu, il-mibgħutin tiegħu. U dan mu ebda meraviljax, Satana stess jitravesti li nnifsu f'anġlu tad-dawl. Satana mhux ħajjiġi u jippreżenta ruħu bil-qrun u bil-furqettun biex niftehmu. Ħajjippreżenta ruħu bħala xi ħadd plawżibbli, b'diskors melliesi, messaġġ ta' paċi, kif kienu jagħmlu l-profeti folos fi żmien Ġeremija. Ġeremija qalilhom inkollu tajdu sliem meta m'hemm sliem. Profeti folos jinoġbu u huma popolari għax in-nies dak li jridu jisimgħu. In-nies iridu jibqgħu fin-nuqqas tandiema fil-waqt li dak li jkun jirrekkmandhom u jgħidulhom mexxin tajjeb, komplu kif intom. Profeta fals qatt ma jikkonfronta lin-nies bl-indiema illi jdum mill-idolatrija tiegħu sabiex jaqdil Alla ħaju veru. Kemm hija realtà xokkanti illi meta wieħed jisma' Vanġelu fals, Vanġelu li n-nies ivvintaw huma li mhux il-Vanġelu tal-Bibja, jaċċettawh. U xi ħaġa li jagħmlu għall-Korintin ukoll, Pawlu qalilhom jekk jiġi xi ħadd għandkom jippriedka f'Ġesu ieħor li aħna ma ppritkajnielkomx. Jew tirċievu spiritu differenti li ma rċivejtux. Jew Vanġelu differenti li intom ma ċċettajtux, tissapportuh famuż għalilhom. Tissapportuh. Kultant kemm m'għandniex guts, kemm m'għandniex kuraġġ li nitkellmu meta suppost nitkellmu u nesponu dak li huwa fals. Dak li huwa evidentament fals. Mhuwiex essaċ teddida, pereżempju, meta kien hawn il-komuniżmu, għad fada l-komuniżmu fid-dinja. Komuniżmu hija sistema Alla ma jeżistix, l-istat u Alla. Tifhem, u allura inti serf tal-istat huwa ovvjament għalina huwa evidentament fals. Ħadd ma ħajtrikkjani lili u jgħidli l-komuniżmu veru, dik hija r-reliġjon vera. Jew is-sekolarizmu li ngħixu għal id-dinja, meta nafu li kollox fruha, ħavellin vera, is-sekolarizmu għalina l-insara mhux teddida, il-materjaliżmu jew l-ateizmu illi jiġi xi ħadd jgħid li m'hemmx Alla, meta l-emejjel tiegħu ma mifruxa ma kollhom kien, u ma nistax naħrabhom. Laqqas ix-xjaten, id-demonji tal-infern ma jemmnu li fl-ateizmu. Ix-xitan jaf li Alla huwa wieħed u jitried. Dak mhumiex il-periklu tagħna bħala nsara. F'da żmien modern tagħna huwa meta xi ħadd jiġi għandna b'xi ħaġa tixbaħ il-verità meta mhijiex. Inkun vera baħnan jekk jiena nidħol għand tal-merċa tajjeb u jippreżentali l-kont 20 euro u naqtalu folja minn bitazzu ngħidlu ħa. Jgħidli di x'inhi? Flus. Jgħidli int trid titmellaħ kieku vera biex nipprova nittrikkjah x'għandi nagħmel. L-20 euro li nippreżentalu kemm jista' jkun hija falsa ma kemm se tkun tixbaħ il-dik approvata mill-Bank Ċentrali ta' Malta. Kultant tisma' nies jitkellmu u tajt ħafna milli jkun qed jgħidu ikun veru, ikun tajjeb. U Ġesu għalinna poġġew li nfushom fuq is-siġġu ta' Mosè. Dak li għalmulkom għamluh. Ġifieri sakemm qegħdin jgħalmu sew għamluh. Imma
hemm il-valenu. Hemm dak li joqtol lir-ruħ, l-erezija toqtol lir-ruħ. Toqtol lir-ruħ. Aħna l-evanġeliċi moderni illum il-ġurnata qisna m'għandniex il-gazz li nesponuhom lil dawn nies. U ngħidu dak li jismu hekk u hekk. Oqgħod attent minnu. Oqgħod attent minnu. Pawlu kixifhom. Alessandru l-Brunzar għallu l-Timotju għamil ħafna ħsara. Oqgħod attent minnu. Oqgħod attent minnu għax opponjena ħafna u ħafna. Rridu li jkollna l-kuraġġ spiritwali li nammonixxu kontrihom. Qegħdin nbagħtu ħafna eżitazzjoni u ħafna timidezza, ħafna jisna noqogħdu lura, Ġesu ma qagħadx lura hekk. Vera jew le, Ġesu ma qagħadx lura. Diskors li fih għandu gwaj waħda wara l-oħra. Gwaj waħda wara l-oħra. Il-teddida hija serjissima u allura il-protesta ma tistax tkun deboli. Ġesu l-protesta li hawnhekk jagħti hija waħda qawwija. Hija waħda qawwija. Jekk aħna narfu il-patrimonju tagħna, aħna nissejħu protestanti. Fejn hija l-protesta tagħna? Fejn hija l-protesta tagħna llum il-ġurnata? Palli kieku rridu nħibbew wara subajna u ngħidu li le. Ġesu hawnhekk iridna ċertament li nkunu bħalu. Dik il-qalb maqsuma, dak l-interess fis-salvazzjoni tal-erwieħ, nurruhom fi xuma biex jikkonvertu. Meta fuq f'qara ikun hemm xi ħadd li jolli leħen ta' protesta llum il-ġurnata, x'jiġri? Tafu x'jiġri? Jgħajruh jgħidulu inti intolleranti. Inti intolleranti. Bħalli kieku l-għalliem fi klassi jekk jagħti somma lil 30 tifel fil-klassi. U wieħed biss iġiba tajba, tajjeb, u jagħti il-punti lilu u mhux lil sħabu 29 l-oħra, dak l-għalliem huwa intolleranti. Huwa intolleranti? Mill-ewwel jittimbrawk intolleranti, nieqes mill-imħabba. Nieqes mill-imħabba, hate speech. Din hija l-għajta. Illi min jolli leħnu u jikxef l-isbal jobot il-ħadd ieħor. Araw daqsxejn. Jew ħsibu biex jiġġudika. Ħsibu biex jiġġudika jew irid iħarbat l-unità. Irid iħarbat l-unità. Meta l-unità fl-isbal hija satanika. L-unità tagħna tkun fil-verità tagħna. Ġermija 5 vers 31 ħabbat wiċċu ma l-istess situazzjoni. Il-profeti ħabbru fals qal. Ġermija kien vera f'minoranza għax profeti folot kien hemm kemm biżbilju sħiħ. Idewwu l-ferita tal-poplu tiegħi ħafif billi jgħidulhom isliem meta m'hemmx sliem. U Ġermija il-messaġġ tiegħu kien il-kontra. Ġejn il-Babilonjani se jattakkawna u se jħduna fil-jasar. Bdew jgħajruh antipatriot, traditur ta' pajjiżu. Għax qed jgħidulhom il-verità. Il-profeti jħabbru fals u l-qassisin jiggvernaw bl-awtorità tagħhom stess u niesi jieħdu pjaċir dil-qagħda qal. Niesi jieħdu pjaċir. Kemm għandna bżonn qumu min-nas. Kemm għandna bżonn illi nevalwaw lil nfusna ngħidu isma'. Kapaċi il-verità t'Alla nilqaħħa avolja tweġġani, avolja tikkonfrontani, avolja ġieli ninbidel. Ġesu jikxef l-għalliema folozz bħala nies bl-awtorità ġenwina, jiftaħru li għandhom l-awtorità, jisħu u jinsistu li għandhom l-awtorità fuq il-poplu t'Alla, imma awtorità falsa. Neħħi l-awtorità mill-Knisja Kattolika Rumana u x'jibqala? Ma jibqala xejn. Ma jibqala xejn ħlief suf u tiben.
Imma tant jisqu b'dik l-awtorità illi aħna għandna s-suċċessjoni apostolika, aħna għandna l-verità. Meta fir-realtà it-testjom insa l-awtorità li huma jiftaħru biha. It-testja emilhom matul l-istorja. It-testja x'jagħmlu sallum il-ġurnata. U tara. Ġesu jikkonfronta dawn l-għalliema għax huma għalliema bla integrità, bla simpatija, bla spiritualità, bla umiltà u allura mingħajr l-approvazzjoni tagħha. Ġesu għal dak li huwa infaħħar quddiem il-bnedmin huwa abominazzjoni quddiem Alla. Dak li huwa popolari ibża minnu għax hemm ċans kbir li dak huwa fals. Dak huwa fals. Mhux biss il-Knisja Kattolika manke l-Xhieda ta' Ġehovha jgħidulek u jinsistulek illi dak li huwa stampat mill-Watchtower dak huwa l-verità. Ġi dawn in-nies rridu noqogħdu b'sebgħinejn għalihom. Ġesu hawnhekk f'dar diskors jagħti sensiera ta' 7 gwajiet, gwaj, wieħed wara l-ieħor. Ressaq il-kawża talba li kieku Alla lil dawn nies tellaħħom il-qorti biex jixlihom. Biex jixlihom formalment. Jiddenunzjahom apertament anke issa pubblikament quddiem il-pja tan-nies. Illum ħan ikkonsidraw 2 minnhom. Gwaj għalikom skribu Fariżej ipokriti, l-ewwel tagħlqu s-salta nasmewwiet, u t-tieni ħaġa għandkom żelu kbir biex tikkonvertu lin-nies. Imma ġibuhom għar minnkom imbagħad. X'waħda din? X'waħda din? Ġesu juża żewġ kelmiet gwaj u ipokriti flimkien ħin kollu. Gwaj għalikom skribu Fariżej ipokriti. Bħalli kieku il-gwaj id-denunzja il-kundanna talla għall-ipokriti hija xi ħaġa ċerta. Imorru flimkien. Ġesu dejjem għader lid-dgħajef, vera? Dejjem għader lid-dgħajef. Dak il-paralit kun nizzel mis-saqaf, għadru, fejqu u bagħtu d-dar. Dejjem għader lil-marit. Dak il-lebrużi, 10 minnhom kien jaf li da 9 minnhom huma ngrati u jibqgħu sejrin, ma fejqhom kollha kemm huma. Vera? Ġesu il-midneb laqgħu. Dik il-mara magħrufa bħala mara ta' triq meta marret u daħlet u bdiet tibki u taħsillu riġleħ bid-dmuħa u tixxottalu riġleħ bil-xar tagħha stess. Ġesu qal dil-mara inħafrilha ħafna. Ġesu dak li fitxu kompla miegħu. Mallem tajjeb x'għandi nagħmel biex nagħti l-ħajja dejjem. Ġesu kompla miegħu. Qalmu. Il-dak li huwa morali il-mara adultera maqbuda in flagrante. Ġesu għalli għassi ma nakkużak, għassi ma kondanat mur u titnib xiktar. L-vizzjat, il-mifxul, Nikodemu kienx mifxul, u marandu bil-lejl, inkiss biex ma jorix, u kull ma għallu Ġesu beda jifmu l-kontra. Ma Ġesu għadru. Imma Ġesu għat. Ġesu, anzi, dejjem kellu tolleranza 0 għall-ipokriti. Tolleranza 0. Ma għaliex l-ipokritu jagħti bl-masqa fuq siqu stess. Iweġġa apposta lilu nnifsu. U hawn nies li tant huma ipokriti u tant ilha din l-istil ta' ħajja illi għalihom huma onestament ipokriti. Daqqas biss jgħaddilhom minn moħħhom il qegħdin jirreċtaw. Però simgħu x'jgħid Thomas Adams mis-seklu 17. Ċertament l-ipokritu huwa atew fis-sigriet. L-ipokritu huwa jagħti ma jemminx balla, qed jgħid. Ma fis-sigriet, f'ommu forsi tisimgħu faħħar l-Alla u jitkellem dwar Alla. Imma huwa atew fis-sigriet għax kieku ta' bilħaq jemmen li hemm Alla ma jissograwx ikun daqshekk qalbini li jipprova jingannah f'wiċċu. L-ipokrita qed jipprova jitħaq balla f'wiċċu stess. Meta Alla huwa omnixjenti, Alla jaf il-qalb, Alla jaqrana bħal ktib miftuħ.
U frattant l-ipokritu huwa bħal dak l-attur fuq il-palk, dari kienu jilbsu il-maskla, tajjeb, u dak il-maskla qed tara mhix wiċċu, mhux il-ġenwin, għandu rwol xirreċta, allura ir-reliġjon tagħhom hija biss esterna ta' dan nies. Hija biss minn barra, biqlub vojta minn kwalunkwe tjieba ġenwina, mentri l-Bibja tgħidilna li kollox huwa mikxuf quddiem dak li miegħu għandna x'naqsmu. M'ebda ħlieqa, ebda kreatura li mhix manifestata quddiem Alla, ma kollox huwa espost u mikxuf għal għajnejh li lilu aħna għad irridu nagħtu kont. L-aħwa. Apposta kollox, tkunux ipokriti. Tkunux ipokriti. Mhix qed ngħidilkom li sempliċement kunu ġenwinament intom quddiem Alla. Id-djufijiet kulħadd għandu. Inkonsistenzi kulħadd għandu. Alla jafna. U għalhekk jgħadirna. Ġesu hawnhekk huwa estremament skjett, huwa sinċir, huwa trasparenti, għaliex qed joffrilhom attwalment l-aħħar opportunità għall-indiema. L-aħħar opportunità. Kien ilu jitratta magħhom fit-tul dawn nies. Kien ilu jipprova jirbaħhom. Jekk ma jindmux, Ġesu kien jaf li ma jkun faddilhom xejn ħlief kundanna ċerta fl-aħħar jum. Li kolli pronunzja fuq dawn nies morru minn qudiemi ja misħutin fin-nar eterni preparat għax-xitan u l-anġeliżina tiegħu. Ilmi jgħidlek il dawk in-nies illi jikklejmjaw li għalmu fismu u fismu kaċċew id-demonji, vera? Hija xi ħaġa tal-waħx. Meta vera nikkonsidrawha din kemm wieħed kapaċi jkun ipokritu u tant jidraf dal-vizzju li għalih issir xi ħaġa naturali, xi ħaġa aċċettata. Ġesu kif għattilkom għandu dissensiela ta' 7 gwajijiet waħda wara l-oħra li prattikament qiegħed ifakkarna fil-profeti tal-antik. Ġesu għal profeta l-kbir. Il-profeti tal-antik ta' qablu kemm il-darba pronunzjaw gwajiet fuq in-nies. Wieħed minnhom kien Iżajja. F'kapitlu 5 u 6 għandu għal darb'oħra set ta' 7 gwajiet għan-nies. Isimgħuhom. Ħażin għal dawk li jżidu dar ma' dar. Jiġifieri jsibhom biex jiġimgħu il-proprjetà. Ħażin għal dawk li jbakkru filgħodu biex jagħtuha x-xorb qawwi. Ħażin għal dawk li jgħidu li l-ħażin huwa tajjeb u t-tajjeb huwa ħażin. Ħażin għal dawk li huma orrif f'għajnejhom. Ħażin għal dawk li huma rġiel biex jixorbu l-imbit u rġiel ta' saħħa biex iħalltu xorb qawwi. Hawn kull darba qed jgħid ħażin għal il-kelma proprja gwaj. L-istess gwaj għalihom. 6 gwajiet. U s-seba' wieħed fejn hu? Iżajja meta ra l-glorja ta' Kristu li kien fuq it-tron u raħ bis-serafini u jgħidu qaddis, qaddis, qaddis. U l-mollera tal-eżerċiti ismu tal-art huma mimlija bil-glorja tiegħu. Iżajja qal gwaj għalija għax jien bniedem mitluf. L-aħħar gwaj kien fuq. Iżajja kien mitneb bħal ħadd ieħor, mhux daqs ħadd ieħor ma bħal ħadd ieħor. Ma Ġesu hawnhekk huwa il-profeta binalla il-perfett. Ma dobda gwaj għal nifsu. It-tajba hi li l-gwaj li suppost waqa' fuqna ħadu fuq innifsu u fuq is-salib. Magħmul saħta għalina biex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla bih. Ġesu li jakkużana huwa dak li kapaċi jsalvana. Ġesu li jixlina qudiem it-tron tal-Alla bil-ħajja immakulata tiegħu li seta bir-raġun jipponta subajh lill-adultera u lill-ħalliel u lill-immorali u lill-idolatra u kwalunkwe minna. Huwa dak li kapaċi jsalvana u jgħidilna hija għandi
ntikom il-mistrieħ għar-ruħ tagħkom. L-ewwel gwaj allura huwa gwaj għalikom skribu Fariżej ipokriti għax tal u saltnet isma' witwiċċ in-nies. Intom fuskom ma titlux lanqas tippermettu l dawk deħlim li jitlu. Xaru każa. Kapaċi n-nies reliġjużi jagħmlu hekk. Iva, anke meta kellem l-avukati fil-Luqa 11 vers 52 jgħidilhom gwaj għalikom l-avukati x'ħadtu l-muftieħ tat-tarif. Intom infuskom ma tħaltux u fixkiltu l-dawk li kienu daħlin. Kienet problema u l-aħwa għada problema magħna sal-lum. Għada problema magħna sal-lum. Dakinhar it-tattika tagħhom kienet illi jekk inti tistqarru l-Ġesu bħala l-Messija inkeċċuk mis-sinagoga. Tiġi outcast fis-soċjetà. Tiġi maqtuħ waħdek. Tiġi bojkotjat. Il-Knisja Kattolika Rumana ħadmet din tattika għal miet kbar ta' snin. Miet kbar ta' snin. Tiskomunikak jekk inti tolli subajk kontrija. Niftakar meta kont żagħżugħ kont immur mal-pastor tiegħi il-belt niltaqgħu ma' koppja kellhom żewġ tfal. Kienu jaramaw fuq il-monti. F'dakar kien ismu Tony. U kienu jieħdu pjaċir qegħdin jitalmu l-Bibja, mmorru regolament għandhom. U kienu anke qegħdin nitkellmu dwar il-possibilità li jitamdu kollox. Ferħanin. U darba meta morna qalulna itlu nkellmulkom. Għalluna tiġux iżjed. Għax jeddewna li bojkotjawna fuq il-monti. Dawk il-każijiet li huma multiplikati matul is-sekli f'ħafna u ħafna pajjiżi. Knisja Kattolika illi bit-teddid bl-iskomuniki u bil-vjolenza, u bil-ħabsijiet, u bil-konfiski. Irreżistiet il-verità tagħna. U hija xi ħaġa li sal-lum għadha ma nidmitx. F'pajjiżna stess, 19-il sena qabel l-assedju l-kbir, Francisco Gesualdo li kien membru fil-Ordni tal-Kavallier ta' San Ġwan, kien qed jgħallem il-Vanġelu. U kien hemm ukoll Don Andrea Għaxa li kien sieħbu Malti li kellu skola l-Indina u l-Birgu. Qegħdin jgħallmu l-Vanġelu. L-Isqof Kubelles arrestaħ għaddej ġuri u ħarqu ħaj fil-pjazza tal-Birgu. Dan huwa każ Malti. Każijiet mad-dinja kollha fl-Ewropa speċjalment. Hemm biżibilju. Il-Knisja illi tippoża bħala l-gwardjana tal-verità, l-om ma'llima, fir-realtà tirreżisti l-verità. Mikien Anton Vassalli, għandna l-monument tiegħu qabel tidħol ħaż-Żebbuġ. Għax kien qed jaqleb il-Bibja għal Malti dakinhar kienet xi ħaġa ġdida. Laħaq għamel Vanġelu Latti, imbagħad miet. Però il-problemi kellu ma' Knisja Kattolika saħansitra ddikjaratu persona non grata u sal-lum ma nafux fejn difen. Nies li pruvaw joħorġu d-dawl tal-verità, Knisja Kattolika titfihom. Għaliex dir-reżistenza kontra l-Bibja? Hemm il-faham miblul. Għandhom il-faham miblul u jafu li għandhom il-faham. Jafu illi ħafna dottrini tagħhom anke dommi tal-fidi ma jistgħux jiddefenduhom l-Iskrittura. Li Marja li tissema b'ruħ il-ġisem, li tista' titlob il-qaddisin, li hemm il-purgatorju, ma jeżistux fil-Bibja. U allura ovvjament illi naraw din ir-reżistenza. Min beda biex jaħraq il-Bibja
u jiddestruġġija u jaqridha. Mhix il-Knisja Kattolika, is-Sultan Jehoiakim. Fi żmien Ġeremija qabad lis-segretarju tiegħu Barruk għallu ikteb din il-biċċa skrittura. U mur u aqra fit-tempju, jien ma stax immur fit-tempju għax kien projbit. U aqra biex jisimgħu kien nies. Din il-biċċa skrittura qralhom spiċċat f'idejn Jehoiakim, qara mhux bitux u ħaraqa fin-nar. Kellu fuklar imqabbad fix-xitwa, qattaħħa bil-mus u remija fin-nar. Meta Ġeremija sar jaf dan, għallu ħaġa poġġi bil-qiegħda ħanarġa' niddettalek l-istess skrittura. Dak l-ewwel wieħed. Fl-ewwel 300 sena tal-Knisja Kristjana, l-imperaturi pagani ta' Ruma faxar persekuzzjonijiet imperjali. It-tattika tagħhom kienet naħarqulhom il-bibji tagħhom, naħarqulhom. Insibu kwalunkwe manuskritt li għandhom insibuh naħarquh. Għax hekk m'għandhomx il-bibja m'għandhom xejn. Vera? Dioklezzjanu fis-sena 303 kien wieħed mill-ar li prova jaqret il-bibja. Però warajh kien hemm il-ħafna papijiet li storikament huwa magħruf li pruvaw jitfu d-dawl tal-Vanġelu. L-ewwel wieħed Ġwanni 10 fis-seklu 920 fis-sena 920 ipprojbixxa illi tinqara l-Bibja. Is-Sinodu Lateran f'nofs is-seklu 11, it-tieni Konċilju ta' Tarragona fl-1234, l-Arċisqof Arundel fil-Ingilterra li projbixxa it-traduzzjoni tal-Bibja għall-Ingliż. Għaliex? Għaliex qed tipprova tfixkel xi ħaġa li hija tajba? Mhux għax inti għandek xikxiflek il-Bibja. Pawlu II fis-seklu 5 u ħafna oħrajn li projbixxew il-Bibja li tinqaleb fil-vernakular, tinqaleb għall-Ġermaniż, għall-Ispanjol, għat-Taljan, għall-Malti. Ma titlux intom ufuskom għal Ġesu laqas tħallu l-min jidħol. Laqas tħallu l-min jidħol. Illum, ovvjament il-Knisja Kattolika bil-ħidma evanġelika qed issir mad-dinja kollha. U kull fejn immorru naqilbu l-Bibja għall-lingwa tal-pajjiż. Kif għamel Tyndale, pereżempju. Kellu jħallas bħajtu stess u x'vera. Għalquh u ħarquh. Talli qalab il-Bibja għall-Ingliż fis-seklu 15. Fis-seklu 16, skużawni. Illum it-tattika tagħhom hija Bibja tajba. Però tattenta x'ġennek, jekk toħodha bis-serjetà ġennek. Dik it-tattika illi u jekk taqra u tinterpreta kif jinterpreta l-Maġisteru tal-Knisja. Saħalija l-Maġisteru tal-Knisja kif jitkellem illum huwa totalment differenti kif tkellem fis-seklu 19 jew fil-Medjuevu. U tibqa' tisħet id-dottrini tal-Bibja tisħithom. U l-dawk li ħadnuhom. Konċilju ta' Trentu fis-seklu 16 is-saħħtiet li hemm fuqna l-Evanġeliċi ma toħodhomx. U sar il-Konċilju Vatikani wieħed, 2 u għadhom ma ġewx irtirati. Meta ngħid Knisja appostata jfisser Knisja li taf il-verità u tibqa' ma taċċettaħiex dik il-verità. Knisja li tibqa' tagħllem Vanġelu ta' fidi fi Kristu, ta' opri personali tiegħek, ta' sagramenti, ta' obbedjenza, ta' tbatija, ta' penitenza, ta' purgatorju, u hekk għandek ngħin is-salva. Dak hemm Vanġelu xejn. Ma tibqa' tipponi meta ngħidu li l-bniedem huwa ġustifikat Alla jgħoddok bħala ġust u jaħfirlek dubjetek kollha. Jekk sempliċement temmen b'fidi ġenwina fi Kristu Ġesu li patta għal dubjetna fuq is-salib.
Pawlu fil-Romani 3 vers 28 jgħid aħna nżommu li l-bniedem huwa ġustifikat bil-fidi mingħajr l-opri tal-liġi. Kisa kattolka tafu da. U tibqa' topponieħ. Tibqa' topponieħ. Minflok Vanġelu ta' grazzja tatik tama falsa ta' purgatorju illi inti nnifsek se tpatti għadnu bietek. Inti nnifsek palli kieku is-sakrifiċċju ta' valur infinit li wettaq Ġesu fuq is-salib ma joġġ. Jew mhux biżżejjed. Bil-purgatorju żgur għax huwa l-ikbar bank dinji għalihom. L-ikbar bank dinji biex tħaxxem bwieta. Jekk tħares il-katedrali u l-proprjetà tagħhom kien hemm żmien meta nofs l-Italja kienet tal-Papa. Nofs l-Italja. L-arroganza u l-abbużi spiritwali li saru f'isem Kristu ma tal-mistija. U jibqgħu jgħidu sal-lum illi flok ma tistqar dnubietek b'indiema ġenwina lill-Alla li hu waħdu kapaċi jaħfirlek. Bħalma għallimna Ġesu, aħfrinna djuna bħalma naħfru lil minu mid-djun magħna. Itefsu lilhom infushom bħala alter Kristus. Tiġu għandna l-assassin għax aħna Kristu ieħor. Alter Kristus, Kristu ieħor. Jindaħlu fejn m'għandhomx jindaħlu. Minflok talb lill-Alla waħdu kif regolarment, konsistentament u dejjem tagħlem l-Iskrittura ħajru lin-nies għall-idolatrija. Titlob il-Marija, titlob il-Qaddisin li hija idolatrija. Kif qal Eżajija, dawn in-nies jieklu l-irmiet. Ipprova jixbab l-irmiet. Ipprova jixbab l-irmiet u tara. Jieklu l-irmiet, qalbhom imqarqa żvijathom jgħid. Għaliex? Għaliex il-Bibja tgħallem li hemm medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin, il-bniedem Kristu Ġesu. Huma jivvintaw medjaturi oħra. Marija, is-saċerdoti, il-Qaddisin, tgerfix. Meta l-Bibja titkellem b'messaġġ awtorevoli u ċar. Laħwa meta d-destin etern tan-nies huwa involut, ejjew ma niddejqux. Ejjew nitolbu l-Alla biex jagħtina l-kuraġġ biex nitkellmu u nollu leħen ta' protesta. Ġesu li jihda leħen ta' protesta. Għalikom skribi u farizej ipokriti għax talqu saltnet is-smewiet fuq in-nies. Intom ma titlux u qasħalhom jitlu. X'kuraġġ. X'kuraġġ. U l-gwaj ieħor, għalikom skribi u farizej ipokriti għax tivvjaġġaw fuq il-baħar u l-art biex tagħmlu proselita wieħed, biex tagħmlu konvertit wieħed. U dak iż-żmien kien hemm din dal-moviment illi anke jisifru f'pajjiżi oħra biex jippruvaw jirbħu nies anke mill-paganiżmu għall-Ġudajiżmu u kienu qed jagħmluhom għar minnhom infushom. Għaliex? Għax kienu qed jagħmluhom legalisti. Kienuhom ibellawlhom l-idea popolari illi jekk inti tgħix tajjeb għandek is-salva. Qed tifhem? Li hija gidba satanika. Il-bniedem ma jsalvax bit-tjieba tiegħu għax m'għandux tjieba. M'għandux tjieba. Eżajja jgħid il-ġustizzja kollha tagħna hija bħal ċaruta maħmuġa. Ħtijietna bħal riħ ġorruna. M'hemmx tjieba fina nfusna. Jagħmluhom għar minnhom nfushom, żelużi, fanatiċi, ma fanatiċi omja. Fanatiċi omja. Sa l-ġurnata naraw dawn l-ekkem sejħa xieda ta' Ġehovah illi sanseta jiġu wara l-bieb ta' darek u żelużi u frattant u għandhom messaġġ li jibgħatek dritt l-infern. Lek taħdem u tagħmel u tobdi l-organizzazzjoni tagħna għandek ċans is-salva. Il-Mormoni jagħmlu l-istess. Vera, jisifru biex tapasi jevangelizzaw. Il-nar mingħajr dawl huwa perikolus immens. Kan nar għandek iż-żelu ma m'għandekx dawl. Il-verità jew ma tafiex jew ma tħaddanix. Ma temminix. Huwa perikolus immens.
Pawlu l-Apostlu iħallilna testimonjanza fir-Rumanija 10 fejdilna l-aħwa. Ix-xewqa ta' qalbi. U t-talba tiegħi l-Alla għall-Lut hija s-salvazzjoni tagħhom. Għall-Lut illi Pawlu trabba fuq dawn l-Lut li kienu bħala regola imorru s-sinagoga, ikantaw is-salmi, jitolbu lill-Alla, jisumu darbtejn fil-ġimgħa, jagħmlu l-atti ta' karità. Kienu nies esternament tajba. U Pawlu qal hemm bżonn ikunu salvati dan nies. Hemm bżonn ikunu salvati. Kemm faċilment nistgħu nirraġunu fina nfusna ma warka ma' nies twajba. Jmorru wara l-purċissjoni, jmorru l-quddiesa, jmorru vera, vera. Pawlu qal jiena nixdilhom il-dan Lut li għandhom żelu għal Alla imma mhux skont it-tarif. Li jkollok iż-żelu tkun mixawl mhux biżżejjed. Tajjeb li tkun żelus. Imma tkun skont it-tarif. L-Evanġelju illi inti m'intix qed tafda fik innifsek ma tħares lejn Ġesu Kristu, il-ħaruf tal-Alla li nħidnu tad-dinja. Dak li miet minn floki biex jagħmel pattija sħiħa għal nubieti. Pawlu qal dawn in-nies ħuti, il-konċittadini tiegħu. Ma jafux dwar il-ġustizzja tal-Alla u jfittxu jistabbilixxu l-ġustizzja tagħhom stess, qed jippruvaw jsiru tajbin fihom nfushom. Dak huwa żball traġiku. Għamiltu jien, forsi għamiltuhom intom ukoll. Sinċiri, il-bwieħed jista' jkun sinċir ma jkunx korrett. Jkun skorrett. Badni fit-tliet ta' filgħodu u ġieħ ta' żaq għax inkun kilt il-kirxa pereżempju, tajjeb u mmur kważi fid-dlam u minn għalija ħanieħu il-mediċina adattata għal Panadols u nieħu xi ħaġa totalment differenti. Flok ma nsewwi s-sitwazzjoni narraq aktar. Li tkun sinċir mhux biżżejjed. Ħafna nies jippruvaw jagħmlu għall-aħjar tagħhom. Ikunu qegħdin jagħmlu għall-arma. Dawn il-nies assumew huma tajbin u spiritwalment b'saħħithom u allura m'għandhomx xambu l-Kristu. Dik kienet il-problema tal-Fariżej kienet m'għandniex bżonn lilek. Għaliex għax għandna tajbin fina nfusna. Meta l-Fariżew mar fit-tempju jitlob, kif beda jitlob il-Alla, insum dartejn fil-ġimgħa, nagħti l-karità, jew minix bħal tal-pubblikan, traditur tal-pajjiż vera. L-għet ngħid kollu għaliex hawnhekk għandna mudell, għandna biex ngħidu hekk teġġiġa. Bħalma Ġesu tratta b'dan nies, tratta magħhom b'kuraġġ, qalbu maqsuma, u rridu narfu li aħna Alla għamilna għassisa. Fejn tara l-periklu, fejn tara l-għadu ġej, trid taqbad it-trumbetta u d-doqqa. Għavolja tqajjem in-nies mir-raqda tagħhom. Għavolja forsi jistgħu jduru kontrik, għax jgħidulek qajjem ta' mir-raqda, konna reqdin, konna qegħdin noħolmu sabiħ. Dik hija l-rwol tagħna llum il-ġurnata, illi kif qal Ġuda naħtfuhom min-nar. Naħtfuhom min-nar. Ma dan nies ma jistgħux nassumu poża ta' diskussjoni. Bħalli kieku jiena nifhem hekk u inti tifhem hekk, naraw nipprovaw nsibu xi ħaġa komuni bejnietna. Le, dawn nies mitlufa li jeħtieġ nippreżentawhom l-Evanġelju bl-imħabba għas-salvazzjoni tagħhom stess. L-aħwa ħajtek hija epistola ħajja għal ħaddieħor u hija messaġġ għal ħaddieħor illi Kristu ta' bilħaq kapaċi salva. Jew forsi inti skandlu għal ħaddieħor. Illi jaf li inti tiġi hawnhekk fil-kongregazzjoni regolarment. Imma bl-imġiba tiegħek u bl-atteġġamenti qed tfixklu flok ma qatejnu qed tagħmel propjament fl-istess bal ta' dawn. Illi ma tħallix il-ħaddieħor jidħol. Għax qed tfixklu, qed tkun stumbling block. qed tkun ġebla fit-triq li ħajju gambetta bija. Rridu nqumu min-nas sakemm għadu l-jum u sakemm għandna l-opportunità ejjew nollu leħen protestanti sabiex in-nies
imqanqlin fil-kuxjenza tagħhom ikunu jistgħu jmorru fl-iskrittura u jaraw id-dawl li għandhom bżonn. Bħalma qal Ġesu huwa d-dawl tad-dinja min jimxi warajja. Mhux wara Madonna, mhux wara l-Papa, mhux wara ħadd aktar. Min jimxi warajja, ma jimxiex fid-dlam, iżda jkollu d-dawl tal-ħajja.